Fi Pjazza San Nikola fis-Siġġiewi għaddej Restawr tal-Kappella tal-Qtugħ ta' San Ġwann. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi b'kooperazzjoni mal-Parroċċa San Nikola kienu applikaw għal skema ta' restawr maħruġa mid-Direttorat tar-Restawr. L-applikazzjoni tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi kienet ġiet milquha u minnu fih il-Kunsill Lokali applika għal permess mal-Awtorità tal-Ippjanar biex setgħu jibdew ix-xogħlijiet mal-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr. Tkellimna ma' Pjazza San Nikola dwar din l-inizjattiva. Il-Kappella tal-Qtugħ ta' San Ġwann hija kappella storika ewlenija fi Pjazza San Nikola u meta kien hawn din l-iskema mid-Direttorat ta' Restawr il-Kunsill Lokali mill-ewwel applika għal din il-kappella partikolari għaliex nixtiequ illi kif qed jiġri issa tingħata id-dinjità illi jixraqilha jsir ir-restawr tagħha nkomplu nsebbħu il-Pjazza tas-Siġġiewi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Owen Bonnici, is-Sindku tas-Siġġiewi fakret ukoll li l-Kunsill Lokali kien appoġġja talba tal-Kurja f'Awwissu tal-2017 lill-Gvern biex isir investiment u tiġi salvata ż-żona tas-Salib tal-Għolja. Pjazza San Nikola spjegatilna li fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali sar rapport minn esperti fuq din iż-żona sabiex jigwida investigazzjonijiet ġeoloġiċi li jridu jsiru fuq is-sit u jagħti gwida dwar xogħlijiet meħtieġa għall-futur liż-żona. Ir-rapport qed isir b'ħidma konġunta tal-Kunsill Lokali u l-Kurja. Qegħdin bħalissa f'komunikazzjoni mal-Kurja fejn flimkien qegħdin nagħmlu rapport anka dwar is-Salib tal-Għolja minn espert fil-ġeoloġija sabiex anka naraw x'inhija t-triq il quddiem għall-żona tas-Salib tal-Għolja biex anka nkunu nistgħu nresqu proposti għall-investiment illi hu meħtieġ f'dik iż-żona partikolari tas-Siġġiewi. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, is-Sindku tkellmet ukoll dwar pjanijiet li l-Kunsill Lokali diġà beda jiddiskuti mar-residenti u awtoritajiet għall-immaniġġjar aħjar ta' traffiku fi Pjazza San Nikola, kif ukoll konsultazzjoni dwar it-tisbieħ ta' Pjazza San Nikola. Fi tmiem il-konferenza ippreżentat ktieb dwar is-Siġġiewi lill-Ministru u l-Midja li kien sar b'inizjattiva tal-Kunsill Lokali fl-2015.